Mario Grech inħatar kardinal mill-Papa Franġisku f'Novembru 2020. Illum għandu 68 sena u għalhekk eliġibbli jivvota fil-konklav li se jaħtar il-267 kap tal-Knisja Kattolika. Meta laħaq kardinal, TVM News kien staqsih dwar ir-responsabilità tiegħu bħala kardinal elettur meta jasal konklavi. Il-konklavi mhux xi ġlieda ta' poteri, tajjeb, mhux ġlieda ta' ideoloġiji, tajjeb, imma hija esperjenza oħra ta' Knisja fejn fi spirtu ta' talb naraw xirejt l-Ispirtu Santu mill-Knisja illum u nippruvaw naħseb naslu biex nażlu dak l-individwu illi fil-ġudizzju uman tagħna naħsbu li jista' imexxi l qudiem dan il-proġett ta' Ġesu Kristu. Din hija responsabilità illi ser inġorna se waħda mill-responsabilitajiet itqal li tinħoss fuq spallejja. L-istess responsabilità kienet fuq spallejn Malti ieħor, il-Kardinal Fabrizio Xiberras Testaferrata, u ħasem fi 3 konklavi fl-1823 meta nħatar il-Papa Iljun 12, fl-1829 meta nħatar il-Papa Piju 8 u fl-1830-31 meta nħatar il-Papa Gregorju 16. Tifkiriet ta' dan il-kardinal jinsabu l-imdina fil-katedral u fil-mużew tal-katedral. Fl-awla kapitolari hemm pittura li turi min kien b'iskrizzjoni li tagħti deskrizzjoni ta' x'għamel f'ħajtu. Fil-katedral hemm il-monument funebri tiegħu bi stil neoklassiku. Il-kuratur tal-Mużew tal-Katedral Monsignor Edgar Vella urina wkoll oġġett partikolari u rari li kien tal-Kardinal Xiberras Testaferrata u li jinsab fil-kollezzjoni tal-Mużew tal-Katedral. Il-bagoll li fih kien ikun hemm kustodit l-oġġetti tal-liturġija biex bihom ikun jista' jivvjaġġa minn post ieħor u jieħu l-utensili kollha li jkollu bżonn. Issa dan il-bagoll partikolari huwa foderat bil-ġilda u punżonat kollu b'motivi dekorattivi u indurati. Bl-istemma tal-kardinal tal-kunjom naturalment u kif ukoll għandek xi ħaġa partikolari li hemm is-set kollu ma fihx biċċiet neqsin, vuol l-oġġetti kollha marbutin mal-liturġija, il-metalli, il-tessuti u anka il-kodba jidħlu kollha f'dan il-bagoll. Fl-istorja tal-Knisja Malta kellha 3 kardinali, Fabrizio Xiberras Testaferrata, Prospero Grech li meta nħatar kellu aktar minn 80 sena u għalhekk ma vvotax f'konklavi u Mario Grech.